il-ġlieda boxing rinomata bej Floyd Mayweather u Conor McGregor għajmet interess qawwi Malti. Dan hekk kif il-medja soċjali tinsab miżewda b'filmati u kummenti ta' nies li qed jistennew li jsiru l-erba tal-ħadd filgħodu kmieni sabiex jaraw dan l-ispettaklu tant mistenni. Tkellimna ma' Steve Martin, boxer u coach Malti, sabiex jagħtina l-perspettiva tiegħu fuq din il-ġlieda. Wieħed huwa il-king tal-MMA, tista' tgħid tal-UFC u l-ieħor leġenda tal-boxing. Issa McGregor ħajmur boxing. Hija din hija għalih l-ikbar payday ta' ħajtu. Qatt ma qara daqshekk flus, jiġifieri bil-fors kellu jagħmel pass biex imur boxing iġiet il-Mayweather. Ħad tkun id-debut boxing fight tiegħu, ħadd ibsa ħafna lih, ma narax li ħajlandja punches jiġifieri. Għax laqwa fid-dinja ma l-lendjawx fuq Floyd, daħseb għaru. Imma xorta ta' fl-axħar mill-axħar ħad tkun interessanti, għax etnejhom ma' entertainment fighters ħafna. Kollox beda minn programm tat-televizzjoni Amerikan. Fejn b'nofs ċajta, McGregor ġi mistoqsi jekk jitħajjar x'jiġġieled lil Mayweather. Fejn bla dubju aċċetta. Minn hemmhekk, fuq il-medja soċjali nibed interess kbir. Interess li mbotta lill-individwi kkonċernati sabiex jorganizzaw dan il-konfront. Fl-Amerika u fl-Ingilterra, McGregor u Mayweather għamlu ġimgħa sħiħa jikkonfrontaw lil xulxin f'konferenzi tal-aħbarijiet. Konferenzi kollha botti bejn il-ġellieda sabiex jibqgħu jattiraw lil pubbliku. Fil-fatt ta' min jinnota li dan il-konfront se jdaħħal ammonti rekord ta' flus. Hekk kif huwa stmat li s-somma tilħaq 500 miljun euro. Intant, f'dawn l-aħħar jum ta' stennija ma smajna xejn li f'opinjonijiet ta' nies differenti. Min jgħid li Mayweather issa għandu 40 sena u m'għadux li kien, min naħa l-oħra issib min itenni li McGregor m'għandu l-ebda ċans jolqot lil Mayweather għaliex ħafna esperti jisostnu li huwa l-aqwa ġellied difensiv fl-istorja tal-boxing. Il-ġlieda waslet u ħaġa waħda hija ċerta. Ħafna nies se jkunu qed isegu u jieħdu naħa hekk kif ħafna Maltin ukoll se jkunu xhud ta' waħda mill-iktar konfronti mistennija fl-istorja tal-boxing.